Ta' kull sena l-kumpanija Yellow Pages li tipproduċi d-direttorji tal-lewn isfar tiġbor lura mal-100 tunnellata ta' direttorji li jintbagħtu barra minn pajjiżna biex jiġu riċiklati. Għall-kumpanija ir-rispett lejn l-ambjent huwa kruċjali, tant li d-direttorji stess jiġu prodotti minn karta li ġejja minn foresti mmaniġġjati fejn għal kull siġra li tinqata' jitħawlu oħrajn ġodda. Iżda din is-sena minn barra l-inizjattiva tal-ġbir tad-direttorji għar riċiklaġġ, il-kumpanija Yellow Pages għażlet li tagħti wkoll donazzjoni ta' 10 ċentesmi għal kull direttorju miġbur, kif jispjega Nicolas Diakono. Nasma' Maltin nafu kif huma minflok jgawdi persuna waħda, għaliex ma nagħmlux skema fej għal kull ktieb li niġbru bħala kumpanija ħanatu donazzjoni ta' 10 ċentesmi u għadna nintuha xi karità Malta. Deċidejna li għadna id-Dar ta' Providenza, kulħadd jaf id-Dar ta' Providenza kemm ikollhom bżonn u bażikament iddeċidejna li huma ħajgawdu mill-iskema. It-qassim tad-direttorji ġodda u l-ġbir ta' dawk antiki diġà beda u jieħu total ta' 10 tiem, ġurnata minnhom dedikata għal għawdex. Mhux hekk biss, imma biex tiġi evitata s-sitwazzjoni ta' direttorji mifruxa mat-toroq Maltin u Għawċin, il-kumpanija qed iddur mill-ġdid mal-lokalitajiet fejn ikunu tqassmu d-direttorji u tiġbor dawk li jkunu baqgħu mhux miġbura.